U iktar ma mmorru, iktar importanti li kull ma nixtru f'darna isir smart kemm jista' jkun. U li ħanagħmlu hawnhekk ħanduru dawra, ħanaraw daqsxejn intercoms jeżistu, x-locks tal-bibien jeżistu li huma smart, cameras, intruder alarms, insomma, għalhekk hawn dar-raġel ħdejja li se jirrispondili. X'għandhom, x'funzjonijiet smart għandhom kull wieħed milli semmejna? Bażikament bit-teknoloġija tal-lum il-ġurnata li dejjem tikber u tevolvi jagħmilha iktar faċli biex daw it-tip ta' sistemi jaqbdu direttament man-network. Il-proċess huwa faċli ħafna, kull ma jkun hemm bżonn huwa li jingħadda kejbil minn fuq ir-router jew network switch li jkun hemm ġodjar u jaqbad direġġu s-sistemi tagħna. Madankollu wara dal-proċess ninstallaw application fuq il-mobile phone, sewa is-sistema minnha nfusha tiġġenera QR code u bl-istess application inti tkun tista' tiskenja dan il-QR code. B'hekk inti jkollok aċċess għal dak kollu li toffri s-sistema. Eżempju bażiku huwa CCTV system imqabda mal-network li faċilment anke jekk tkun barra minn Malta tkun tista' taċċessa l-kamera su tara x'inhu għaddej minn fuq il-mobile stess. U meta tiġi biex tippjana tip ta' sistema, meta għandu wieħed jikkuntattja s-supplier? Mela, bażikament aħna meta jikkuntattjana il-klient li jixtieq jagħmel dawn it-tip ta' sistema. Bħali jkun l-aħħar. Eżatt. L-idealment aħna li mmorru fuq il-post, tiġi ċċekkja tal-erja u flimkien mal-klient infasslu dak kollox li jkun hemm bżonn. Ammonti, kif ħa taħdem is-sistema u minn hemm imbagħad inkun nistgħu nmexxu. Imma huwa importanti li tagħmilha qabel tippjana kważi s-circuit tad-dawl tiegħek jew importanti ħafna. Idealment ikun hemm anke l-electrician li qed jaħdem fuq is-sit fuq il-post biex flimkien aħna nippreparaw lill-electrician x'għandu x'jgħaddilna bħala pajpijiet u kollox biex aħna mbagħad wara ma tkunx ta' problema lejna biex ngħaddu l-cables dak kollu li hemm bżonn. Issa meta jkollox bħali eżempju illi l-ewwel lesta d-dar kollha, baqali m'għamilx alarm hemmhekk xi ġri. Problema xejn illum is-sistemi tal-intruder alarms jistgħu jiġu kompletament wireless u jagħmel iktar faċli għal dak li jkun biex issir is-sistema għal iktar sigurta. Mela neddew l-intercoms, x'jagħmlu hemmhekk? X'għandhom smart fuqhom? L-intercom illum il-ġurnata hija vasta ħafna. L-iktar komuni hija dik li ngħidu l-villa intercom li tkun buttuna waħda u jkollok il-monitor ġewwa. Bażikament da, kull ma jitjame minn ikun qiegħed barra kemm jinfas il-buttuna u minn qiegħed ġewwa jirrispondi. Dik hija kif nafuha. Eżatt, f'każ li inti ma tkunx id-dar. Meta ssir l-istess proċess, ħajdoqlok il-mobile lid-darba u l-istess funzjoni li għandek fuq il-monitor ħatkun qed tara ħmi fuq il-mobile. Ġejk ġini jinnaf tal-gass tal-posta ma sab il-ħadd. Sew inti ħajdoqlok il-mobile tkun tista' tara l-istampa, tista' tirrispondih, tista' tagħżel li ma tkellmux. F'każ li jien għandi jenna f'restorant, għandi lukanda, għandi ħafna nies diħlinu ħirġin u ma jistax ikun tihom ċavetta kull wieħed. X'hemm smart li nista' nagħmel? Mela, llum il-ġurnata kemm ġo lukandi u kemm ġo uffiċini jew restorant tista' tagħmel l-access control. X'inhi l-access control? Access control hija apparat li inti jimmonitorja lek il-bibien ħadd ma jkun jista' jidħol. Biss però tkun tista' tidħol jekk inti qajder tippreżenta kard jew inkella jkollok application fuq il-mobile li kemm turi il-mobile mar-reader u awtomatikament jiftaħlek. Dik ukoll fl-istess ħin għalmin qed jimpjega għandu jgħid isma' Sander ġie għax-xogħol illum. Nduża bħala punch clock biex inti tkun taf minn daħal f'liema ħin tista' tagħmel restrizzjonijiet ma tistax tidħol f'dak il-ħin. Mela, is-CCTVs x'inhu importanti li wieħed ikun jaf meta jiġi biex jinstalla CCTV? Mela, bażikament CCTV tirrikjedi minn żewġ affarijiet. Ir-recorder li huwa dan u l-cameras. Issa, cameras għandek iktar minn tip wieħed sewa, jibdew minn 2 megapixel jibqgħu tilgħin sa 8 megapixel. Għandek il-cameras ta' barra li huma dat tip u għandek il-cameras ta' ġewwa li huma dan it-tip. Bħala proċess biex jiġi warjat hija vera faċli għax dak kulma ngħaddu huwa kejbil minn kull kamera sar-recorder. Il-recorder ġim qabba direttament ma' network, automatikament inti minn fuq il-mobile tkun tista' taċċessa l-kameras meta trid matul il-ħin tal-ġurnata. U ma' wkoll sensittivi għal sound għal ċertu movimenti jew dik. Iva, mela hawn kameras li jkunu anke bil-mic magħhom tisma' x'inhu għaddej, sewa huma jirrekordjaw by motion, jiġifieri tista' wkoll tobtija l-faċilità li tagħmilhom 24 hours. Sistema minar wire ta' xej, ġvir dan huwa alarm system, u xej? Eżatt, mela bażikament din hija sistema ta' intruder alarm kompletament wireless. Din iktar li nużawha forsi klient ma laħaqx jagħmel preparazzjonijiet biex jagħmel intruder alarm bil-wire, allura nużaw dit tip ta' sistema. Bażikament inti kollok il-panel, il-keypad, dik li ngħidulha aħna minn fejn iddaħħal il-kod biex tixiru titfi,
Is-sensor, il-kalamita li jeħlu mal-bibin, il-qampinata barra li tkun id-doq u l-qampinata ġewwa. Again, daw ikunu mqabdin man-network. L-ibda kejbil mejni, donki xin huma hekk kollha jitrasmettu. Kollha jitkellmu ma' xulxin. Sawa, s'intendi li tkun imqabda l-istess man-network u inti minn fuq il-mobile tkun tista' taċċedi għal l-informazzjoni kollha. Bħala ammont application kollok waħda l-kull ħaġa jew inkella tista' taqgħodhom f'waħda sija. Aħna qed nitkellmu fuq din il-brand partikolari, inti kollok application waħda u l-application il-kontenut tagħha jkollok l-intruder alarm, is-CCTV cameras u l-intercom.